Riċentament mat-Times il-Ministru Chris Bonnet tkellem dwar ċertu ideat li l-Gvern qed jikkonsidra minħabba li l-pajjiż spiċċa imweħħel fit-traffiku f'kull ħin tal-ġurnata. Iżda jidher li dawn l-ideat ma tantx qed jinżlu tajjeb ma' diversi esponenti fil-qalba tal-Labor. Fil-fatt nies mill-klikka ta' Joseph Muscat li issa ħadu over it-tmexxija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista qed jgħidu li Chris Bonnet ma tantx qed juri xi sens ta' leadership bil-wisq aktar mill-Ministru ta' qablu. Mat-Times il-Ministru tat Traffiku semma l-idea li jimponi forma ta' taxxa ġdida sewwieqa ħalli ma joħorġux meta jridu. Iżda fuq il-midja soċjali l-Kunsilliera Laburista tal-Ħamrun Marija Mallija qalet li dawn huma ideat bla sens, tant illi staqsiet jekk tinqala urġenza x'tagħmel tħallas ekstra. Din il-Kunsilliera li taħdem mal-Ministru Mirjam Dalli qed tgħid li b'din il-proposta l-Gvern qisu qed ipoġġi lin-nies arrestati f'darhom. Intant, fl-intervista mat-Times il-Ministru Bonnet semma wkoll li fost l-inizjattivi u miżuri li qed jikkunsidra l-Gvern biex jindirizza l-problema ta' traffiku hemm inċentivi biex wieħed jagħti lura l-liċenzja tas-sewqan, trasport tal-massa fuq korsijiet dedikati, b'servizz ta' trasport pubbliku, b'karozzi tal-linja iżgħar illi jaqdu iċ-ċentri tal-irħula ma' din is-sistema u żieda fil-links marittimi biex il-baħar jintuża ħafna aktar bħala trasport alternattiv. Bil-Partit Nazzjonalista jinsisti li dawn huma kollha ideati li ħareġ bihom il-Partit Nazzjonalista 7 snin ilu u li l-Gvern baqa' jsabbat saqajh dwarhom. Il-Partit Nazzjonalista qal ukoll li kull miżura tkun għal xejn jekk il-Gvern mhux se jbiddel il-modell ekonomiku ta' pajjiżna biex ma jibqax jiddependi fuq iż-żieda fil-popolazzjoni. Jekk dan ma jinbidilx, dawn il-miżuri jkunu biss qed itaffu l-problema għal ftit żmien biex imbagħad il-problema terġa' lura meta n-numri jerġgħu jiżdiedu.